Il-poplu għandu dritt ikun jaf il-verità, għandu dritt li jara l-politiċi u l-dawk kollha li huma mċabsa b'korruzzjoni, ħasil ta' flus u reati oħra jitresqu l-qorti illum qabel għada. Sostna dan il-President tal-Għaqda Repubblika Robert Aquilina meta kienet jindirizza konferenza tal-aħbarijiet li saret l-4 filgħodu quddiem l-uffiċċju tal-ex Prim Ministru Joseph Muscat f'Samezon. Robert Aquilina saħaq li l-ġimgħa li għadda il-qorti tkellmet ċaru tont li l-4 kuntratti li saru mal-Vitals huma mibnija fuq il-frodi. Saħaq li huwa naċċettabbli li ħadd ma refa' responsabilità politika jew kriminali rigward dan id-dil korrott mal-Vitals. Taw sentenza storika. Qalu illi il-kontratt ta' 2 biljun euro dwar il-privatizzazzjoni oxxena skandaluża ta' tlesptarijiet ewlenin Maltin huwa mibni fuq frodi. Dak hu pass importanti ħafna, dak hu pass li segwa naturalment żvelar minn ġurnalisti l-ewwel qabel nett minn Defni Caruana Galizia ta' dan l-iskandlu ta' seklu. U naturalment jimla bil-koraċ il-Maltin u l-Awċi li jridu is-sewwa. Issa importanti illi min abbuża, min ikkorrompa ruħu jieħu li ħaqqu skont il-liġi għaliex kif nafu il-korrotti postom huwa fil-ħabs ta' Kordin. Robert Aquilina sostna li kaġun ta' dan id-dil miljuni ta' euro marru fil-but ta' persuni korrotti minflok marru għatfall, l-anzjani u l-persuni vulnerabli li għandhom bżonn il-kura, flus li ħarġu mill-but tal-poplu Malti u Awċi. Il-President ta' Repubblika fakkar li f'Mejju tal-2019 l-Għaqda talbet li ssir inkjesta maġisterjali dwar dan l-iskandlu fejn hemm reati li jġorru pini twal ta' ħabs, fosthom ħasil ta' flus, subija f'assoċjazzjoni kriminali, falsifikazzjoni ta' dokumenti intiżi għall-awtorità pubblika kif ukoll frodi. Huwa qal li s-sentenza storika tal-qorti hija pass tajjeb ħafna għal pajjiżna. Iżda issa l-pass li jmiss huwa li jitresqu l-qorti dawk kollha li huma responsabbli. Dan huwa l-uffiċċju illi Roberta Bela ta' lil-Prim Korrott lil Joseph Muscat u ġejna propju għaw dalodu sabiex nippuntaw subajna propju lil perċimes ta' dan id-dil korrott. Il-perċimes huwa ħadd ħlief Joseph Muscat. Finalment u responsabbli. Robert Aquilina ċenna li l-poplu għandu dritt ikun jaf fejn marru dawn il-miljuni ta' flus u l-gvern ta' Bela għandu l-obbligu li jġib lura kull ċenteżmu li nsteraq mill-poplu.